bur sal-mastru. Għalkemm ngħixu f'pajjiż żgħir, il-kampanja mhix kullimkien l-istess. Hemm differenza kbira ngħidu aħna bejn l-irdumijiet li nsibu l-aktar mal-kosta u l-widien minn fejn jgħaddi l-ilma fix-xitwa. L-irdumijiet u l-widien jissejħu ħabitati. Huma ħabitati komuni iżda hemm oħrajn aktar rari. Fost l-aktar ħabitati rari f'Malta u Għawdex insibu il-bur sal-mastru. Il-kelma bur tfisser art ċatta, filwaqt li sal-mastru tfisser ilma xi ftit mielaħ. Mela bur sal-mastru huwa art ċatta qrib il-baħar fejn jiffurmaw għadajjar mill-ilma tax-xita imħallat mal-ilma baħar. Il-kwantità ta' melħ fl-ilma tal-bur tvarja skont l-istaġuni. Hekk ukoll jagħmel il-livell tal-ilma. Fis-sajf l-ilma jkun mielaħ ħafna u baxx, filwaqt li fix-xitwa l-ilma jkun aktar font u jsir kważi ħelu peress li tinżel ix-xita. Il-pjanti li jikbru fil-bwar sal-mastri jridu jkunu jifilħu għal-melħ, inkella m'għandhomx ċans li jsalvaw. Dan jagħmluh b'wieħed minn żewġ metodi. Hemm pjanti li jaħżnu l-ilma ħelu f'weraq imlaħħam bħalma jagħmel ix-xorbett. Pjanti oħrajn jiġbru l-melħ li jidħol fihom f'xi wħud mill-weraq tagħhom fejn ma jkunx jista' jagħmel ħsara. Hekk tagħmel fost l-oħrajn il-kristallina tar-ramel. Insibu mbagħad is-siġra tal-bruk li tixrob l-ilma baħar u tissaffa mill-melħ billi tarmih ma' ilma li joħroġ mill-weraq. Fil-bur sal-mastru jinġema t-tajn. Minħabba li t-tajn ikun mimli annimali żgħar, jiġbed lejh l-asafar tal-plajja. Huma asafar b'munqar irqiq u twil li bih itellaw l-ikel minn ġottajn. Dawk b'munqar qasir bħal monakella inaqru mill-wiċċ. Oħrajn li jkollhom munqar it-twal jilħqu aktar fil-font. Il-munqar tal-bekkaċċ huwa fost l-itwal li nsibu fl-asafar tal-plajja. L-istess nistgħu ngħidu għall-frass servient, anzi dan għandu saqajħ twal ukoll biex jinżel fl-ilma u jilħaq fejn il-bekkaċċ ma jwassalx. Bekk l-ikel jitqassam bejn kulħadd. Il-ħuta tipika tal-bur sal-mastru hi l-bużaq. Din il-ħuta ċkejkna hija endemika għal pajjiżna, jiġifieri ma tinstab imkien aktar. Minħabba l-iżvilupp mal-kosta naqset ħafna u llum il-postijiet fejn għadek issiba toddhom fuq ponot subajk. Għada komuni biss fis-salina u fir-riservi naturali tal-Għadira u s-Simar. Il-bużaq kapaċi tgħix f'ilma mhux biss sal-mastru iżda anke mielaħ aktar mill-baħar. F'xi bwar sal-mastri ġieli jidħol ukoll ħut ieħor, l-aktar il-mulett. Annimali żgħar oħra li huma komuni f'dawn l-għadajjar huma il-gambli. Il-preżenza tal-ħut tħajjar lil xi asafar biex jinżlu fil-bwar sal-mastri, sintendi biex jimlew żaqhom dak li jirnexxielhom jaqbdu. L-akbar fosthom huma l-irsiset. Minkejja d-daqs tagħhom kapaċi jinħbew qalb il-qasab hekk li donhom jisparixxu minn quddiem għajnejk. Il-blonġun jodos taħt l-ilma biex jaqbad il-ħut u l-gambli. Iżda għal-ħila tal-qbiet tal-ħut ħadd ma jgħaddi lill-asfur ta' San Martin. Dan l-asfur ikkolorit jintasab fuq xi qasba jistenna l-ħut għaddej minn taħtu. Kif jara xi ħuta jodos fl-ilma u jitla biha tferfer f'munqaru. Imbagħad idawwara rasa l-ġewwa u jiblaħħa. Fl-antik kellna bwar sal-mastri kbar f'Malta. Kien hemm waħda kbira fil-Marsa, oħra fil-wied tal-Pwales li jiġi wara l-bajja tax-Xemxija u oħra f'Bur Marrat bejn il-Mosta u San Pawl il-Baħar.
Iżda n-nies kienu jibżaw li fil-bwar sal-mastri jitrabba l-mart. Kien għalhekk li fis-seklu 19 saret ħidma biex l-ilma jitneħħa mill-bwar. Imbagħad meta l-art nixfet bdiet tinħadem mill-bdiewa. M'għandniex xi ngħidu, il-pjanti u l-annimali li kienu jgħixu fihom inqerdu. Fil-każ tal-Marsa llum lanqas l-għelieqi ma fadal u minflok hemm toroq, fabbriki u faċilitajiet sportivi. L-aħħar bwar sal-mastri li fadlilna llum huma kollha protetti. Ewlenin fosthom insibu ir-riservi naturali tal-Għadira u tas-Simar. Hawnhekk ukoll kienet saret ħerba kbira iżda b'xorti tajba il-ħsara ssewwiet u l-habitat reġa' għall-ħajja. Kien bis-saħħa ta' dawn ir-riservi li rnexxielna nsalvaw mill-qerda ħafna pjanti u annimali żgħar li kienu waslu biex jinqerdu għal kollox minn wiċċ artna.